Meta għaddit biss nofs il-leġislatura, diġa twettqu iktar minn 80% tal-miżuri soċjali tal-manifest elettorali tal-gvern buħut minnhom saħan sitraġew implementati qabel iż-żmien skedat. F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-ċentru ta' matul il-jum f'San Juan, il-Ministru għall-Familja u Sigurtà Soċjali Michael Falzon ħabbar li l-miżuri tas-sigurtà soċjali, benefiċċji soċjali, Children's Allowance, Child Bonus u l-Foster Care Allowance iddaħlu fit-totalità tagħhom. Għalli fl-aħħar snin kompli tiżdid ukoll il-paga minima, tnaqsu l-piżijiet tal-bolol fil-waqt li komplew jiġu indirizzati l-inġustizzji tal-imgħoddi. Semma wkoll iż-żedied kostanti li nataw 93,000 pensjonant flimkien ma' ħajja aħjar b'inqas piżijiet u l-ebda introduzzjoni ta' taxxi ġodda. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan il-gvern wettaq dak li wiegħed u anke twettieq ta' miżuri mwiegħda minn gvernijiet nazzjonalisti li ma saru qatt bħat neħħija tat-taxxa fuq il-pensjonijiet. Mhux biża mejna kellna ma' n-nies imma wkoll rajna li nikkejterjaw għal kulħadd ma morniex biss għal numri, pereżempju fil-qasam tad-diżabilità għandna madwar 650 ruħ illi se jieħdu issa paga minima netta. Rajna wkoll li anke fejn hemm ċertu pocket żgħar bħal huma adozzjonijiet bħal huma fostering illi wkoll ngħinu bħala gvern li jibqa' jagħżlu l-impenn soċjali tiegħu illi verament jemmen illi meta ħajolli s-soċjetà ma taqbadx mejda mill-wiċċ ma taqbadha missa għajnu tolli jkollha kemm hija. Stqarr li kull ġurnata tot tal dik il-persuna li jkollha bżonn għajnuna fl-immedjat u għalhekk il-gvern se jkompli jimplementa iktar miżuri. Fil-qasam tal-anzjanità attiva u diżabilità twettqu wkoll ma' 80% tal-manifest elettorali. Bosta miżuri effettivi ddaħlu sabiex l-anzjani jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu fil-komunità. Is-segretarju parlamentari Silvio Parnis ħabbar li għaddej proċess biex lotja li tingħata lill-anzjani li għandhom iżjed minn 75 sena tiżdied għal 500 euro. Is-servizzi li hemm irridu naraw li jkunu aktar b'mod professjonali. Jiena naħseb għajnejja għandha tkun ukoll ġewwa San Vincenz biex f'San Vincenz fejn għandna 1100 sodda, fejn se nkun qegħdin niftħu fil-ġimgħat li ġejjin madwar 500 sodda, tkun residenza li ħadd qed tilqa' ġo fiha 1000 u madwar 1700 anzjan li tkun residenza ta' kwalità. Semma wkoll se jissaħħaħ is-servizz tal-carers kif ukoll dak tal-home help. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.